L-Emirati Arab Magħquda huwa wieħed mill-pajjiżi fil-Golf Arbi u l-Lvant Nofsani li spiċċa bejn il-basla u xrita kawża tal-gwerra fl-Iran. Jirriżulta li minn hemmhekk biss 169 ċittadin Malti u Maltija talbu l-għajnuna ta' Direttorat Konsulari ta' Malta. Il-bija tal-persuni jinsabu fil-Qatar li wkoll intlaqat minn din il-gwerra. B'kollox talbu l-għajnuna tal-Gvern Malti 215 persuna. Ma li jinfetaħ l-ispazju tal-ajru f'dawn il-pajjiżi, dawn iċ-ċittadini se jiġu evakwati. Dawn id-detalji nataw flaqa fil-Berġa ta' Kastilja li fiha saru aġġornamenti fosthom id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li pajjiżnu huwa sigur u l-Gvern għandu l-esperjenza li sfida internazzjonali idawwara f'opportunità. Qal li l-fatt li pajjiżnu huwa newtrali u m'għandux bażijiet militari, is-sigurtà tibqa' kruċjali biex il-pajjiż jibqa' jattira l-investituri u t-turisti. Qal li bħala pajjiż il-Gvern se jibqa' mixel quddiem fil-ħidma tiegħu fejn se jagħti stabilta, ċertezza u serħan il-moħħ. Iżda qal ukoll il-Gvern iffukat fuq pjan ta' kontingenza biex ikompli jipproteġi lill-familji. Dr. Abela spjega li s-sitwazzjoni se tibqa' tiġi evalwata sija b'sija iżda l-ewlieni għandu jibqa' li l-Gvern ikompli jolli l-kwalità tal-ħajja tal-familji u jimplementa l-Viżjoni Malta 2050. Saħaq li l-prijoritajiet ta' pajjiżna jibqgħu l-istess imma ffukati biex nibqgħu it-tarka tal-familji u n-negozji fi żmien ta' sfidi ġeopolitiċi. Id-diskussjoni ffukat ukoll fuq il-pjani tal-Gvern dwar impatti ekonomiċi u ntqal kif fis-settur tal-enerġija u l-fuels pajjiż għandu diversifikazzjoni u ftehimiet ta' hedging li qed jassiguraw stabbiltà flimkien mal-politika tal-Gvern li tibqa' tissussidja biex tilqa' l-impatti. Sara ċen ukoll dwar il-protezzjoni tal-infrastruttura diġitali u l-monitoraġġ lejn il-katina tal-provista li mhux smat li se jkollha impatti għaliex diġà qed topera f'ċirkostanzi fejn għandek l-Istrazz ta' Hormuz u l-Kanal tas Suez affettwati kawża tal-gwerra fl-Iran.